Brabta mal-ġimgħa li fih ġie mfakkar il-Jum Internazzjonali għall-Mara, Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela iltaqet ma' numru ta' nisa li jaħdmu f'diversi setturi fis-soċjetà. Fl-ewwel żjara tagħha, Mart il-Prim Ministru marret fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u iltaqet ma' 3 pumpiera nisa li jaħdmu f'dan id-dipartiment. Il-ħaddiema nisa qalu li ma ħallew ebda stereotipi ixekklu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Hawnhekk Dr. Bela apprezzat il-kuraġġ u d-determinazzjoni ta' 3 pumpiera nisa li llum għandhom karriera li hija ddominata mill-irġiel. Fi żjara oħra lill-kumpanija tal-Ajru Air Malta, Dr. Bela ltaqet ma' żewġ ħaddiema tal-kumpanija li qalu kif is-sodisfazzjon tagħhom huwa li qegħdin jaħdmu f'ambjent li jippromovi l-ugwaljanza. Dr. Bela saret ukoll kumpanija Ġermaniża li timmanifattura prodotti tal-ħġieġ. Hawnhekk id-direttur maniġerjali ta' din il-kumpanija, Marisa Xwiereb, spjegat kif nofs l-amministrazzjoni tal-kumpanija hija magħmula minn nisa. Mart il-Prim Ministru qalet kif waqt il-pandemija l-irwol tan-nisa fid-dinja tax-xogħol huwa importanti. Nkomplu naħdmu biex nassikuraw illi kull mara, kull tifla tilħaq il-potenzjal massimu tagħha u tifhem illi għaliex sempliċiment hija mara ma jeżistu l-ebda barrieri biex tilħaq dak li tixtieq u tilħaq il-massimu potenzjal tagħha. Intant fiż-żjara lill Ministru għall-Enerġija Mirjam Talli għamlet it-3 u nofsinhar fl Malta ħareġ kif huma 3 nisa tekniċi biss li jaħdmu f'din l-entità. Hawnhekk dan l-istazzjon tkellem ma' żewġ nisa li mhux biss spjegaw ix-xogħol iżda anki ħeġġew aktar nisa jersqu l-qudiem fuq sma ta' xogħol differenti. Nagħmlu pjan kemm ħadkun id-domanda tal-elettriku f'Malta għada u nagħmlu u naraw minn fejn l-iktar jaqblilna li nixtru l-elettriku jew minn fuq l-interconnector, minn sqalija jew inkella mis-sorsi u l-impjanti li għandna ġewwa Malta. Jiena ma nemminx li l-ebda professjoni li fiha ġeneru. Kollox jista' jsir minn mara u raġel, inħeġġeġ dawk in-nisa barra biex jekk huma għandhom ambizzjoni jew jogħġobhom dawn il-kunċetti ta' enerġija jew xjenza għaliex le.